niċċelebraw Team Malta, attività l kulħadd biex inselmu lill-atleti kollha li kienu parti mill-kontinġent Malti li pparteċipa fil-logħob tal-pajjiżi żgħar tal-Ewropa 2023. F'dan il-logħob l-atleti ħarġu lil Malta bl-unuri u għalhekk issa jmisslina l-Maltin u l-Awċin kollha biex niċċelebraw il-kisba tagħhom. Nhar l-erba' mis-7:30 ta' filgħaxija l quddiem kulħadd huwa mistieden għal spettaklu kbir u bl-aħlas fi Pjazza Kastilja l-Belt. Waqt li bħalissa għaddejjin il-preparamenti għal din iċ-ċelebrazzjoni mistħoqqa, One News iltaqa' ma' Ron Briffa li f'din il-lejla se jkun il-preżentatur u għatana toma ta' se jiġri u appella lil kulħadd biex jattendi. Aħna nħeġġu l-familja kollha, hija attività għall-familja kollha, hawnhekk fi Pjazza Kastilja se jkun hawn ħafna mużika, ħan niltaqgħu mal-atleti. Huwa mument ukoll li nistgħu nħarsu lejn dawn l-atleti u nużhom bħala eżempju għaliex nafu li jekk naħdmu bħalhom se jkollna riżultati u hekk xejn nieħdu l-okkażjoni u nifirħulhom wiċċ imwiċċ. Tkellimna wkoll mal-kantanti Aidin Kassar u Ember Bondin li kantaw il-kanzunetta uffiċjali ta' dan il-logħob bl-isem ta' Shine Your Light u ma' wkoll stiednu lil kulħadd sabiex l-erba' filgħaxija jiġu l-Belt biex flimkien niċċelebraw lil Team Malta. Mhux se jonqos il-logħob tan-nar u projezzjonijiet sbieħ mal-Berġa ta' Kastilja. Spettaklu kbir fejn flimkien ser niċċelebraw dawn l-atleti riżultat sabiħ li ġabu. Ħafna mużika, ser ikun hemm jiena flimkien ma' Aidin u l-band u ser ikun hemm DJ David Puxkieri u anke Ziggy illi l-mużika jiena nemmen li taqadna bħalma qadna dan ir-riżultat sabiħ li ġabu l-atleti kif ukoll it-Team Malti kollu komplut u flimkien se ngħidulhom grazzi ta' dan il-moment sabiħ li ser inkomplu ngħaddu minn dan il-moment nhar l-erba' li ġej. Kemm jekk mużika, kemm jekk sports, ejja ninaqdu biex nissapportjaw dak kollu li għamilna Maltin. U nċelebraw, ħajkun hawn spettaklu mill-aqwa, ħankunu jiena flimkien ma' Ember, kif ukoll il-band live. Testu ruhkom għax ħedu gost.